Il-lingwi differenti jistgħu jkunu xkiel għal komunikazzjoni bħal xmara li tifret, imma traduzzjoni, it-tagħlim tal-lingwi u inizjattivi utli u f'waqthom jistgħu jibnu pontijiet li minn fuqhom komunitajiet ta' ilsna differenti jaqsmu, jitħattu u jiftehmu. Dan li semmet il-konferenza mtella f'Dar l-Ewropa fil-Belt Valletta mid-Direttorat Ġenerali għat-Traduzzjoni tal-Kummissjoni Ewropea mill-Inizjament u rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta. Il-konferenza kellha tema biex niftehmu mit-traduzzjoni għall-integrazzjoni u fiha tresqu numru ta' preżentazzjonijiet li tefgħu aktar dawl fuq is-sitwazzjoni tal-lingwi f'Malta issa li hawn ammonti sostanzjali ta' immigranti. Il-konferenza semmet kif l-istudenti tal-iskejjel tal-Istat li l-Malti mhuwiex l-ewwel lingwa tagħhom żdiedu minn 500 4 snin ilu għal 3700 din is-sena. Il-konferenza trattat dak li jolqot l-immigrant meta jkun qed jaħdem f'pajjiż fejn ma jafx il-lingwa tal-post. Għalhekk il-bżonn tat-tagħlim tal-Malti u l-Ingliż lill-immigranti u anke il-bżonn ta' traduzzjoni. Il-konferenza trattat il-mod kif irid ikollna sens ta' ospitalità li jifhem li aħna neżistu f'relazzjoni ma' ħaddieħor u li hemm diversi mezzi fosthom it-tagħlim tal-lingwi u traduzzjoni biex nilqgħu lil xulxin u niftehmu aħjar.